Ġew imħabbra linji gwida riveduti għal bini ta' krematorji stand-alone f'Malta u f'Għawdex. Dawn ir-reviżjonijiet li tħabbru mill-awtorità tal-ippjanar huma ntiżi biex fejn hu possibbli jkun hemm tnaqqis fl-użu tal-art u anke kundizzjonijiet ġodda f'każ li l-binijiet simili ma jibqgħux jintużaw għat-tali skop. 4 snin ilu l-Parlament approva l-liġi mresqa mill-Gvern bilan li għall-ewwel darba f'pajjiżna il-proċess ta' kremazzjoni isir legalizzat u regolat permezz ta' leġiżlazzjoni li tirrispetta l-għażla personali tal-bniedem. Wara li twettaq proċess ta' konsultazzjoni pubblika f'Marzu ta' din is-sena, l-awtorità tal-ippjanar issa tressaq emendi proposti u reviżjonijiet tekniċi biex issaħħa il-politika tagħha ta' krematorji stand-alone. Il-Perit Joseph Scarpello, deputat direttur tal-awtorità tal-ippjanar, għal linji gwida li għadhom kif ġew varati għandhom lan li jipprovdu direttivi aktar ċari, partikolarment f'termini ta' speċifikazzjoni taż-żona ta' tfittxija fuq il-mappa provduta. Kumna ħriġna l-ewwel abbozz tal-policy fuq krematorja u dik kienet suġġetta għal konsultazzjoni pubblika. Bħala riżultat ta' dak il-konsultazzjoni rċevejna numru ta' sottomissjonijiet li aħna ħassejna kellna neħduhom on board biex ovvjament il-policy tirrifletti iżjed dak li qalu u s-suġġerimenti li għamlu n-nies. Oriġinarment stabilita għal 1.5 km, din iż-żona ta' tfittxija issa tnaqset għal kilometru wieħed miż-żoni urbana ewlieni u bekk tillimita l-ammont ta' art disponibbli għall-iżvilupp tal-krematorji u jimmanimizza l-użu tal-art. Sadattant iż-żona ta' tfittxija f'Għawdex inżammet kif kienet. Bidl oħra importanti mill-lat ambjentali issa tal-inklużjoni ta' kriterji aktar komprensivi dwar il-postijiet li mhumiex adatti għall-iżvilupp tal-krematorji madwar il-Gżejjer Maltin. Dan inaqqas mod effettiv in-numru ta' żoni potenzjal għat-twaqqif ta' krematorji u fl-aħħar mill-aħħar jimmitika l-impatt tal-użu tal-art. L-ewwel abbozz imħabbar dwar din il-policy kien iddikjar li il-krematorji jaqaf jopera kull bidla fl-użu tal-art istrettament ipprojbita sakemm ma tinvolvix ir-restawr tas-sit għall-istat naturali ambjentali aċċettabbli. Il-Perit Scarpello għalli fil-fatt il-policy li għadha kif ġiet aġġornata tmur oltre minn hekk. Jekk krematorju ma joperax għal 3 snin konsekuttivi, l-operatur u l-iżviluppatur ikollhom ineħħu l-istrutturi kollha u jerġgħu iġibu s-sit lura għall-istat li kien fih oriġinali. Dawk li jixtiequ jfittxu informazzjoni addizzjonali dwar din it-tema huma mistiedna jżuru l-website tal-awtorità. L-awtorità stednet ukoll dawk interessati biex jissottomettu l-rappreżentazzjonijiet tagħhom dwar din l-aħħar verżjoni tal-policy billi jibgħatu sottomissjonijiet bil-miktub jew b'email fuq cemeteries.policy@pa.org.mt sa 6 ta' Novembru 2023.